F'tmiem il-ġimgħa tal-festa għall-Luqin jiċċelebraw lil patrun tagħhom Sant'Andrija u din is-sena wkoll ġemellaġġ storiku li jagħmlu mal-Parroċċja Katedrali ta' Sant'Andrija ta' Amalfi u Cava de Tirreni. Kienu 7 xhur ta' ħidma kontinwa bejn il-Fratellanza tas-Santissimu Sagrament f'Ħalluqa u l-Parroċċja Katedrali f'Amalfi illi waslu biex fit-tmiem Ġunju telet Amalfi delegazzjoni ta' 50 persuna minn Ħalluqa. Nil Zammit, segretarju tal-Fratellanza tas-Santissimu Sagrament, qal li niżlu Malta b'żewġ relikwi importanti. Waħda relikwa mill-fdalijiet ta' Sant'Andrija u l-oħra hija ftit mill-manna li toħroġ mill-qabar tal-Qaddis. Il-manna toħroġ fil-jiem speċjali tal-festa, f'dan il-każ kienet fis-27 ta' Ġunju, tiġi esposta lill-pubbliku u mbagħad immissu xi tajjar minnha u jqasmuhom lid-devoti Sant'Andrija. Għal-kappillan ta' Ħalluqa, il-kanonku Michael Zammit, il-ġemellaġġ fih sinifikat spiritwali huwa ġemellaġġ ta' talb. L-aqwa metodu li nistgħu nagħmlu ġemellaġġ fih li nkunu fraternità hija billi nitolbu għal xulxin, billi huma jitolbu għall parroċċja tagħna u aħna nitolbu għall komunità ta' Amalfi. Il-parroċċja ta' Ħalluqa taf il-bidu tagħha fl-1634. Il-Knisja preżenti ġġarfet bil-bombi tal-gwerra imma reġgħet inbniet ikbar u isbaħ bejn l-1945 u l-1954. Ġiet ikkonsagrata fl-1962. Il-festa tal-patrun Sant'Andrija tiġi ċċelebrata fl-ewwel ħadd ta' Lulju.